Il-President ta' Malta George Vella flimkien ma' martu s-Sinjura Miriam Vella żaru l-Mużew Nazzjonali tal-Arti il-Muża. Fi żjara uffiċjali l-President u martu segwew l-erba' narattivi tal-Muża li huma l-Mediterran, l-Ewropa, l-Imperu u l-Artist. Fost ix-xogħlijiet prinċipali fil-mużew hemm dak tal-pittur Mattia Preti u l-iskultur Antonio Shortino. Il-mużew fih madwar 20,000 biċċa xogħol tal-arti. Waqt din iż-żjara l-President Vella esprima s-sodisfazzjoni tiegħu għal dan il-Mużew sabiħ tal-Arti fil-qalba tal-Belt Valletta. Qal li l-proġett tal-Muża kien wieħed li rriżulta f'suċċess u dan jixduh l-għexieren ta' xogħlijiet artistiċi li jinkludi l-mużew fiħdanu. Il-kap eżekuttiv tal-Heritage Malta Noel Zammit li dawwar lill-President u Sinjura Vella madwar l-esibizzjonijiet qal li huwa ta' unur l-Aġenzija Nazzjonali responsabbli mill-mużewijiet, il-konservazzjoni u l-wirt kulturali li turi lil kap tal-Istat it-teżori artistiċi ta' pajjiżna. Min-naħa tiegħu is-sur Kenneth Kassar, kuratur anzjan tal-Heritage Malta, deskriva din l-okkażjoni bħala waħda unika e kif dan il-proġett fil-qalba tal-Belt Valletta wassal biex l-istorja tal-arti ta' pajjiżna tkun aċċessibbli għal poplu kollu.